Minkejja li kien imġiel jirreżenja minn ambaxxatur ta' Malta l-Unjoni Ewropea wara li ġie sfiduċjat mill-Parlament f'Ġunju li għadda, Richard Kakia Caruana ingħata permess mill-Prim Ministru Lawrence Gonzi biex xorta jżomm it-titlu ta' ambaxxatur. Id-deputat indipendenti Jeffrey Pulicino Orlando li fil-Parlament ivvota favur li Kakia Caruana jitneħħa minn ambaxxatur jiddeskrivi din is-sitwazzjoni bħala waħda assurda. Jiena lija li kont is-Sur Kakia Caruana kont ħanajdu hekk nisti li speċi ta' jena tajt forma ta' kazaza biex nekkonsla ta' titlu li ma jiswal xejn għadna finalment li tkun ambaxxatur tamkien għalija kważi kważi insult. Sitwazzjoni assurda. Kakija Karwana qed isservi wkoll ta' konsulent tal-Prim Ministru fuq kwistjonijiet relatati mal-Unjoni Ewropea. Fil-waqt li qal il-Prim Ministru għandu dritt jażelu lil min ikun il-konsulent tiegħu, Pulicino Orlando saħaq li Lawrence Gonzi għandu jara jekk din il-persuna kontribwixxietx għas-sitwazzjoni li jinsab fiha l-Gvern. Għandu dritt jażel il-konsulenti li jħossli għandu jażel u jiddawr bin-nies li jħossli għandu jiddawr bihom. Imbagħad sa fejn waslu il-Prim Ministru u jekk forsi kontribwux għas-sitwazzjoni li qed hija preżentement il-Gvern jara l-Prim Ministru. Il-kariga ta' Kakija Karwana bħala konsulent tal-Prim Ministru daħlet fis-seħħ mit-13 ta' Lulju li għadda.